Nsemm ilkom nilqgħukom għall-programm news.mt. Id-dibatti dwar il-kaċċa qegħdin jiżdiedu dawk li jirrappreżentaw kampijiet opposti qegħdin jippruvaw jikkonvinċu illi tagħhom huma l-aħjar argumenti. Iżda kemm qed jirnexxilhom jagħmlu dan u fuq kollox il-poplu kemm qiegħed jagħti każ. Dajna seguna żaret il-Belt Valletta u staqsiet. Min sabu ġranet bot minn referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija. Min mindu f'Jannar il-Qorti Kostituzzjonali ddeċidiet li għandu jsir dan ir-referendum abrogattiv, bdew il-kampanji ta' żewġ kampijiet. Dak favur il-kaċċa fir-rebbija u dak kontra. Sa issa rajna billboards jitnidu diski, dibattiti, attivitajiet, kollha parti mill-kampanji rispettivi tagħhom. Din l-atmosfera però qed jiddominaw ċertu kliem bħal deroga, kumitat ornis u konservazzjoni fost oħrajn. Iżda l-pubbliku f'dawn l-erba' ġimgħat sar jaf xi jfissru dawn il-kliem huwa mfurmat biżejjed għar-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija, se niskopru dan fil-Belt Valletta. F'xini deroga? Le, ma nafxini. Deroga? No, xie permess speċjali bħal bħalissa bħal derogi għal-kaċċa u l-insib u għek t-tatinna l-Unjoni Ewropea. Le, xej ma nafu għahna? Le. Le. Meta jkun hemm liġi u tkun għalik ma tkunx tapplika għal xi ħaġa. Tipposponi data għal xi liġi. Għal tal-Europa, per eżempju. Dik li kienu għamlu tal-kaċċa. Konserva. Mhix sorpriża li ftit kienu jafu x'inhi deroga. Bażikament deroga hi meta pajjiż japplika ċerti regoli biex jippermetti xi attività. F'dan il-każ il-kaċċa fir-rebbija. B'hekk b'deroga jidħlu fis-seħħ xi kriterji li jkunu jridu jiġu segwiti biex ikunu evitati l-abbużi. Kumitat Ornis, tafu xinu? Le. Xinu? Kumitat Ornis. Toilet? Mux toilet, għattajdli. Kumitat Ornis, tafu xinu? ċej, ma nafi. No. Le. ċaħġa tal-dawa u tal-asafaru. Mandi xede. Ma nafxie zaċ xinu? Il-kumitat, no. Nafx. Il-kumitat Ornis jieħu deċizjonijiet dwar il-kaċċa u l-insib. Wara analiżi li tkun ikkummissjonata mill-Gvern, il-Kumitat jiddeċiedi għandu xi jkun hemm kaċċa fir-rebbija. F'dan il-każ din is-sena, il-Kumitat Ornis iddeċieda li għandha tkun permessa il-kaċċa fir-rebbija. Ċinu? Ċaw. ċtifem bil-kelma konservazzjoni? Konservazzjoni ġifri affarijiet li iżommu għom, affarijietek. Li taqqatu? Konservativ? Lewx. Ti proteġi xaħġa? Xaħġa fil-Gnisja? Konservativa, u iżomm inti lejk. Xaħġa li iżomma kifinija. Speċjalment jekk tkun ħadd tiġi depleted jew hekk tikkonservaha. M'għandix idea. Tkun konservattiva qishekk tipu jien naf. Min naħa l-oħra konservazzjoni tirreferi għall-inizjattivi tal-kaċċaturi li jippreservaw iż-żoni li fihom jippratikaw il-passatemp. Fuq kollox, il-pubbliku jħossu nfurmat biżejjed dwar dan ir-referendum. Naħseb jom ikollu. Smajna biżejjed. Ikollu tisimgħu. Laqas xejn. M'aħniex. Naħseb ħafna nies mhumiex 100% ċerti fuq x'qegħdin jitkellmu. Ma naħsibx. Minn hemm naqfa l-unge. Naħseb jienu. Bil-werjiet speċjalment fuq it-television ħin kollu narawu. Ma naħsibx le. Naħseb le. Ma jinteressanix.
Min wara l-budget tkellimna ħafna dwar is-sem ta' persuni b'diżabilità fuq il-post tax-xogħol. Kienu ħafna dawk li nnotaw saħansitra rrimarkaw dwar is-sem tal-gvern f'dan il-qasam. Iżda il-vera pożittività u ottimizmu ta' dawn in-nies tista' tinnota meta żurhom fil-postijiet fejn qegħdin jaħdmu. Kif għamlet il-kollega Graziella Camilleri li żaret waħda mill-kumpaniji ewlenin f'pajjiżna. Ġuvni ta' 24 sena jkun fl-impjieg tista' tidher ħaġa ovvja ħafna, iżda fil-każ ta' David żagħżugħ b'abiltajiet differenti ma kienx il-każ. Qabel ma sar impjegat tal-kumpanija Michael De Bono Limited, David kien jiddependi mill-ġenituri tiegħu u mis-soċjetà. Kien grazzi għall-iskema Jobbridge imnedija mill-korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ li David issa ilu sena jaħdem fid-dipartiment tal-parts tal-karozzi Toyota. David huwa eżempju ċar ta' dak li jrid il-gvern fil-qasam tal-persuni b'diżabilità. Fil-budget għal din is-sena, il-gvern ħabbar li se jieħu miżuri biex jimplementa liġi li kienet ilha fuq il-karta għexieren ta' snin imma li qatt ma kienet imwettqa. Liġi li tipprovdi li kull kumpanija b'aktar minn 20 persuna trid timpjega minn tal-inqas 2% ta' persuni b'diżabilità. Il-Prim Ministru kien sqar li dawk li mhux ħajkollhom dan il-percentaġġ fil-kumpanija tagħhom se jkollhom jikkumpensaw. Dan il-budget qegħdin ngħidu min mhux lest u nittamaw li jkunu ftit u qed nara rappreżentanti tal-employers hawnhekk. Min ma jkunx lest li jimpjega dak il-minimu ta' persuni b'diżabilità irid iħallas. U dan il-flus jmorru għal fond nazzjonali għal persuni b'diżabilità biex jekk dawk il-postijiet tax-xogħol ma jinħolqux mill-privat, noħolqu aħna skemi ta' training, noħolqu aħna opportunitajiet bħala gvern. Din hija miżura li l-kumpanija Michael De Bono Limited laqat b'mod pożittiv. Tkellimna ma' Godwin Patch, il-manager li hu ħsieb id-Department tal-Parts u li miegħu għandu impjegat lil David. Iva, jiena nemmen li kulħadd għandu bżonn li jiġi integrat fid-dinja tax-xogħol. Allora nemmen li iva kienet importanti ħafna din il-miżura li dawn in-nies li forsi għandhom bżonn aktar għajnuna minn terza persuni jiġu integrati fid-dinja tax-xogħol. Biex il-gvern jinċentiva aktar kumpaniji jimpjegaw persuni b'diżabilità, dawn se jkunu eżenti minn ħlas tal-bolla u se jkun possibbli li naqqas it-taxxa minn fuq il-profitti li jkunu ekwivalenti għall-paga tal-persuna diżabbli. Iktar minn hekk huwa relevanti kemm wieħed jaqla għax persuni b'diżabilità xorta ħajibqgħu jieħdu il-benefiċċji soċjali. Waħna qegħdin ngħidu min huwa persuna b'diżabilità u jkollu xogħol jaqla kemm jaqla, good luck to him or her. Aħna xorta taqla kemm taqla toħroġ issib xogħol. Għandek xogħol, kemm għandek flus, aħna xorta ħanibqgħu nagħtuk il-benefiċċju tad-diżabilità. Mal-kumpanija Michael De Bono, David mhux biss sab xogħol li wkoll jagħmel imma sab familja ġdida. Jiena sabi jgħinuni ħafna u jgħidha qalbi. L-impjieg ta' persuna b'diżabilità jġib miegħu ċerti sfidi. Iżda Godwin Patch spjega kif permess għall-programm Jobbridge hemm il-ħsieb li jidħlu aktar persuni b'diżabilità jaħdmu magħhom. Meta dejna diskussjoniet ma' tal-ITC fuq il-Jobbridge program. Fil-fatt bdejna nimpjegaw l-ewwel persuna issa kważi sena ilu jaħdem magħna u minn dak iż-żmien law beda jidħol ċoja daħal it-tieni persuna magħna wkoll. Qegħdin ukoll fil-proċess illi inħadmu t-tielet persuna. L-aspett li ngħinu n-nies b'diżabilità huwa fatt importanti fil-fatt palmet ngħidlek qegħdin nippjinaw li ħajħol anke t-tielet persuna magħna ġieri dal-aspett intu ħafna importanza aħna. Iktar minn hekk David mhuwiex l-uniku impjegat b'diżabilità tal-kumpanija. David bħal sħabu l-oħra li qegħdin fil-programm Jobbridge jinsab ċert li dan ix-xogħol li qed jagħmel ħajjgħinu biex jimxi aktar il quddiem fil-ħajja tiegħu. Il-kumpanija ta' Toyota fejn nistinka naħdem tajjeb u biss naħdem is-sor tiegħi is-support biss naħdem aħjar li quddiem.
Dan il-programm jintemma hawnhekk iżda tista' issibuh sħiħ fuq YouTube mhux lilu biss iżda l-programmi kollha li aħna xandarna sa issa. Għandna wkoll paġna Facebook li nżommha kontinwament aġġornata. Tistgħu issegwu wkoll ripetizzjoni li tixxandar kull nhar ta' tnejn u kull nhar ta' tlieta wara One Breakfast, il-kumplament tal-lejli tajjeb.